Din is-sena il-Cospii Cultural Festival jidħol fid-9 edizzjoni tiegħu u sa mill-bidunet kellu l-iskop u l-motiv illi iħalli impatt kulturali u artistiku fil-komunità. Il-Cospii Short Play Festival ilu jsir mill-2018 u llum il-ġurnata sar jagħmel part importanti mill-kalendarju ta' avvenimenti teatrali f'Malta. Huwa festival li jittella hawnhekk fit-toroq ta' l-Eqdem Żona f'Bormla u sena li għaddiet rebaħ il-premju tal-aħjar proġett artistiku fil-komunità tal-Kunsill Malti għall-Arti. Biex nitkellmu aktar dwar dan il-festival ġejna niltaqgħu mad-direttur u membru tat-tim kreattiv is-Sur Joseph Gallia. Fil-fatt isir f'din in-naħa antika ta' Bormla, allura jservi wkoll ta' showcase anke għal dawk li forsi qatt ma ġew lejn dawn in-naħat u japprezzaw is-sbuħija ta' din il-belt, imma wkoll jagħmel it-teatru aċċessibbli wkoll għal persuni għal residenti u għal dawk kollha li forsi ma jkollhomx ċans imorru jaraw teatru f'postijiet oħra. L-aqwa proġett fil-komunità huwa premju illi permezz tiegħu qegħdin inkomplu insostnu u nuru l-importanza ta' kemm hu essenzjali illi jkollna xogħol artistiku u kreattiv fil-komunità ta' pajjiżna. Dan il-festival irnexxielu jsalva u jsir ukoll fi żmien il-Covid. Il-festival isir dejjem f'Settembru, però daħal f'dak il-pockets fejn stajna nagħmlu mqar xi ħaġa żgħira b'mod ristrett. Kienet biċċa xogħol kbira, jiġifieri anke kellna nagħlqu it-toroq kollha biex nikkontrollaw anke n-nies li qegħdin qed jidħlu kull minn daħal kelli jidħol pass insomma b'dawk ir-regoli kollha li konna għaddejjin bihom, imma rnexxielu wkoll isir jiġifieri f'dawn il-8 snin li għaddew il-festival sar kull sena. Nanet inħeġġeġ biex artisti fis-settur teatrali jissottomettu xogħlijiet tagħhom biex ikunu parti minn din l-esperjenza. Imma naħseb ta' min wieħed ma jdejaqx jirriskja fil-bidu meta konna ħanħolqu dan il-festival kien hemm ftit xettiċiżmu wkoll. Għaliex forsi meta naħsbu forum ta' arti forsi mmorru daqsxejn b'mod konvenzjonali għalkemm din fiha xejn ġdid hija teatru ta' triq, imma f'postijiet li mhux soltu jsir. Qed isiru ta' proġetti tajbin fil-komunità, ma naħseb huwa eżempju anke għal lokalitajiet oħra, għal kunsill lokali oħrajn biex joħolqu proġetti bħal dawn.